Jiena flimkien ma' Rebecca għadna hawnhekk ġewwa l-Imtarfa u bħalma taraw issa ilbisna l-ilbis protettiv ovvjament. U sa nkunu qegħdin naraw il-proċess tal-għasel. Rebecca, jiena l-ewwel darba li qed nagħmel xi ħaġa hekk qed nibża mhix inigżuni. Le, ma tantx għandek għal xiex tibża ħafna, vera n-naħal jista' jniggess u għans li jniggess imut, imma il-velenu tan-naħal huwa tajjeb ħafna l-għadam bħal artrite wkoll, huwa tajjeb bħal qalb, għaċ-ċirkulazzjoni, ġifieri jekk nigżek mhux l-ar ħaġa. Interessanti, ġifieri tant kemm għandha benefiċċji in-naħla li anke jekk tniggżek ukoll ħatgħinek. Eżatti. Hawnhekk għandna lil Viktor il-papa tiegħek u x'hekk. Eżatti. Bonġovik, x'inti tagħmel dalgħodu? Nagħmlu naqra duħan biex nikkalmaw daqsxejn l-ewwel u niftħu l-kaxxa u naraw daqsxejn il-proċess kif ikun qiegħed jaħdem in-naħal man-natura, mhux veru. Eżatt, mela dawn ovvjament kull kaxxa reba hawnhekk għandek kaxxa b'ħafna naħal. Eżatt. X'ikemm ikun hemm bejn wieħed u ieħor? Ikun hemm qisu bejn 60,000 to 80,000 f'kull kaxxa. L-aħwa. Ġifieri ikun hemm naqra żgħira. Jiena qiegħed tajjeb hawnhekk hekk? Tajjeb anke hekk. Bħalissa huwa importanti li nikkalmaw. Kif għedna ħna għandna n-naħla Maltija li hija naħla li hija African bee, hija naħla endemika sewwa teżisti biss Malta biss. Aħna nibbridjaw dawn in-naħal kif għedna minn 3 ġenerazzjonijiet ilu. Xi ħaġa interessanti li jgħid li wkoll qabel ma ġejna link li hija waħda mill-aktar naħal li hija aggressiva n-naħla Maltija. Eżatti. Infatti min se tmur fejn naħla li hija Maltija u ma tilbis protective clothing. Mhux bħal forsi ċertu postijiet oħra fid-dinja li tista' ma tilbis protective clothing. Hija naħla aggressiva ma wkoll hija wkoll tagħmilha reżiljenti għal ħafna mart li tista' toqtol waħedha, li tista' tneħħi waħedha din naħla. Jiena tjaffaxxinani missiera qed blangwanti xejn, qed titella jisu xejn vera dan huwa xogħolkom. Huwa tajjeb ħafna. Għajdinna x'għandna Reb. Nasab aħjar tgħidilna Rebecca m'għandux mikrofon Viktor miskin. Mela, hawnhekk qed naraw l-għasel tal-multiflora, taraħ li naqra żgħira. Iva, fil-ġem speċjalment. Eżatt. Għax hawnhekk imbagħad ħanaraw il-babies tan-naħla tal-worker bee tal-female. Fin-nofs. Eżatt, taraw wara kull hexagon hemm dak. U jekk tara eżempju bħal hawnhekk tista' tara anke d-dudu. Qabel ma jaqgħu jekk indawru eżatt hekk ara lejn. Eżatt. Ma nafx forsi. Ġifieri fin-nofs qegħdin naraw fejn hemm il-bajt u x'hekk. Eżatt. U fil-ġenb imbagħad hemm l-għasel, eżempju hawnhekk ħanaraw iktar dut, iktar larva f'dawn in-naħat. Eżatt, inżommu ftit hekk ħalli nkunu nistgħu niffokaw. Bħalissa d-dejn bil-ħidma tagħhom bażikament. Joħorġu jmorru jġibu l-pollen. Eżatti. Jagħmlu l-għasel. Din jagħmlu l-għasel u mbagħad interessanti hu. Kemm jaħdmu, kollu jaħdmu bażikament. Ma jorqdu qatt infatti. Isma' kif taraf lir-reġina? Mela, ir-reġina tkun l-ikbar waħda. Ifhem bl-esperjenza tibda taraħħa iktar u tkun taf iktar li mi. Imma jkollha l-abdomen naqra żgħira ikbar. U dik dejjem issiba f'dil kaxxa u ġieli tiġi f'dil kaxxa ġas biex tbit. Ġifieri dejjem tkun fil-kaxxa t'isfel? Ta' isfel. Okej. Bħalissa titlaw kollha xi tbit ħafna iktar u skont kemm il-dbit, skont għax issa rebbija u hekk. Tifhimni allura l-kolonja tilħaq il-qofol tal-kobor tagħha. Vik, inti diġejja minn missierek, li kien irabbi lin-naħal ukoll. Kemm ilkom trablu n-naħal? Jiena u missieri n-nanniet minn ġenerazzjonijiet u xi ħaġa li tirrita ġifieri mill-antenati u hekk.
Intom in-naħal tħobbuh nispera. Sorry, mhux in-naħal l-għasel. L-għasel tħobbuh ovvjament. Kemm nikkonsmaw għasel aħna. Iddaħlu mal-ikelek fil-ħajja ta' kuljum. Iva, ħafna. L-għasel l-ewwel nett nibdew fih anke napotijiet ġifieri, nibdew bih ftit il-ma fietel, kuċċarina għasel u ftit lumi. U dan jgħin mad-digestion, jalkalanizza l-ġisem, jiġifieri jgħin anka biex inqas infjammazzjoni, jgħin biex jirregola t-sokkor b'dal mod u jgħinek biex ma timraċ. U nibdew fih bħala stonku vojt. Mbagħad ndaħluh ma' eżempju jien nagħmel sosis naqra iktar healthy. U ndaħħal l-għasel fihom. Jiena mas-seled inkun irid indaħlu l-għasel, tik dik it-toma ħelwa vera tajba jekk mal-ħaxix vera toħroġ toma tajba. Ħafna. Semmejt li inti tagħmel illumi mal-għasel, issa jiena l-verità. Qatt m'għamilt illumi mal-għasel għax darba kont smajt li toqtollu l-enzymes tiegħu, toqtollu l-affarijiet benefiċjali tal-għasel. Hija veru jew le? Le, l-unika ħaġa li taqtol l-enzymes tal-għasel meta tagħmel eżempju musħun. Hawn ċertu nies min jagħmel musħun u mbagħad jitfa' l-għasel. Inti l-għasel l-ilma l-ewwel tittamlu 45 degrees ngħidu aħna jisa qed tagħmel bottila tfal. Iddaħal subajk tista' żommu hemm. U mbagħad meta tkun dik it-temperatura hemmhekk biss titfa' l-għasel u l-lumi. Għax l-għasel imotulu l-enzymes bħal kull enzymes tan-natura biss, mhux tal-għasel biss, at 45 degrees Celsius. Ġifieri importanti li jkun inqas minn hekk. Għalhekk inħobb nagħmilhom dal-features jien ara kemm nitgħallem dejjem. Intom ta' kuljum ukoll iżuru dawn il-kaxxi u x'hekk, xi jkun xogħolkom fik x'tagħmel meta inti tiġi hawnhekk? Jiddependi żmien tas-sena, għax mhux il-żmien kollha l-istess affarijiet. U tiddependi ħafna n-natura. Meta taħdem man-natura m'għandekx regola eżatt. Mhix bħal meta fejna fien qed issewwi karozza biex issewwiha trid taqlek hekk u hekk. In-natura għandha proċessi differenti, għandha l-proċessi tagħha, snin kollha differenti, xhur kollha differenti. Ma jfissirx li għax għamilt hekk il-bieraħ illum ħadd tagħmel hekk. Trid teġi tara u tara x'ikun hemm bżonn, tara r-reazzjonijiet. Temperaturi għandek meta tagħmel ix-xita jew le. Għax inti x-xhur għalkemm qas fix-xitwa ma tagħmel dejjem l-istess, x-xitwa ta' din is-sena differenti mix-xitwa tas-sena l-oħra. Għamlet iżjed. U kien aktar mal-temp li nassumi anke lil naħal affettwa mhux hekk? Ekku. Ġifieri man-natura trid timxi dejjem skont ma timxi. Ma tistax tiddeċiedi inti. U bħalissa vi kompli jaħdem ħalli nkunu qegħdin narawk ukoll x'inti tagħmel. Kellu pollens ara differenti li huma qegħdin jippostjaw, ġibu l-pollens mill-fjuri, ikunu qed jagħmlu pollination il-fjuri, dakru l-fjuri tal-madwar kollha. Mbagħad iġibu hawnhekk u jiffermentaw u jneħħulu l-allergies sewwa qabel jikkonsmaw huma. Mbagħad ovvjament ħajkun tajjeb biex jikkonsmaw. U għandek l-għasel li jibda dieħel issa f'dan il-perjodu li jibda dieħel l-għasel tar-rebbija tal-multiflora li jkun ġej minn ħafna fjuri differenti. Ovvjament tispezzjona li kollok sew fil-kaxxa taqla dawn l-affarijiet kollha u tara x'ikun hemm bżonn, jekk hemm bżonn tagħtih iktar spazju trid tagħtih. Skont anka huma bejn kolonja oħra barra li żmien mhix l-istess, mhix il-kolonji kollha ħajaħdmu l-istess eżatt, ġifieri mbagħad inti tirranġa tissettihom u dawn l-affarijiet. Għax ikollok min jaħdem eżatt, ikollok min ma jaħdimx eżatt. In-naħla ġifieri qed ngħidu. Il-naħwa ġifieri għandek min jaħdem bot pulit biex ngħidu hekk u għandek pannies u għandek min ikun daqsxejn iktar skraffi. Mhux hekk? Kollha bil-karattri tagħhom, anke l-karattru differenti, wieħed nervus iktar pereżempju mill-ieħor. Ovvjament, dan anka ta' kemm jikber, kolonja tikber ħafna, oħra tikber inqas, bħal nies u mhux kulħadd jikber l-istess, ġifieri għandek dawk l-affarijiet kollha.
Reb, konna din nitkellmu wkoll kemm importanti n-naħla, kemm iċ-ċiklu tal-ħajja li kelli niklu aħna. Tiskanta kemm taffet waffarijiet laqas biss nirrealizzaw. ħafna, ħafna, ħafna. Minar naħla fil-verità, id-dinja tmut f'4 snin. Di li sar studju gbar fuqa. Ġifieri n-naħla hija importanti. Sewwa. Minajra ma jkollniex ossiġnu, ma jkollniex siġar għall-ossiġnu tagħna u ma jkollna xejn ikel, ma jkollna lebda ħaxix, lebda frott, lebda nat, seeds, mbagħad ma jkollniex ukoll nagħtu li kell l-annimali tagħna jmutu. Tiskanta u dan iċ-ċiklu li kulħadd huwa importanti fid-dinja. Ħafna. Għax in-naħla t-tikek, l-oħra t-tikek, kollox waħda fuq l-oħra, it's a chain, hija chain, interessanti ħafna. Eżatt. Huwa x-xogħol tagħmel huwa kritiku ħafna lina u huwa ta' importanza kbira ħafna lina. Ekku. Li ħanamlu Reb, ħanibgħat il-linja lura fl-istudio sa xi tgħidu li għaddinna l-ħin. Meta niġu lura ovvjament aħna nkomplu nibqgħu hawnhekk. Sissa ma gidbitniex waħda, I'm happy. Itħaq Viktor ta' itħaq.